Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu problema kbira ta' kredibilità għaliex kienu li falla t-test fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat wara konferenza tal-aħbarijiet fejn wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. L-unika test li kellu fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni il-kap tal-Oppożizzjoni matul il-leġislatura fallih. Fallih meta whistleblower mar għandu biex jirrapportalu każ ta' korruzzjoni u dal-whistleblower flok għand il-pulizija jew ħaxi passi oħra, għallum issek ma għamilx dak ix-xogħol għax kont taf li ħanitilfu l-elezzjoni ġenerali. Muscat li minflok għamel bħal Busuttil u ħarab il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti alloka ħin apposta lihom u innota kif Busuttil għadu ma aċċettax l-isfida li jirrepeti barra l-Parlament l-allegazzjonijiet ta' ġimgħa ilu. Ġimgħa u ġurnata wara dawn l-allegazzjonijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni u l-ebda wieħed fil-verità mill-membri parlamentari tiegħu baqa' jirrifjuta illi jirrepeti dawn l-allegazzjonijiet pubblikament. U nerġa' nisfida lil kap tal-Oppożizzjoni jirrepeti dawn l-allegazzjonijiet kelma b'kelma barra il-Parlament. Muscat innota l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' Chief of Staff tiegħu u saħaq li dan, għal kuntrarju ta' nies bħal Richard Kakija Karwana, qed jissuġġetta ruħu għall-awditjar. Innota wkoll kif minkejja l-kritika kollha li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel fil-konfront tal-Panama kemm dan fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista qatt ma poġġa lil dan il-pajjiż fil-blacklist kif seta' għamel. Allura tajjeb nistaqsi għaliex jekk hemm kien hemm dil-kwistjoni sħiħa dwar dan il-pajjiż, il-Gvern Nazzjonalista fil-25 sena li jagħmel fil-Gvern ma derlux illi kellu jibblacklistja lil din il-ġurisdizzjoni. Joseph Muscat ma naqasx milli jagħmel referenza għal protesta li l-Partit Nazzjonalista organizza għal nhar il-Ħadd. Hawn qal li huwa kontra l-korruzzjoni, però mhux sejjer il-protesta. Ma mmurx għax min qed jorganizza mhuwiex kredibbli. Mhuwiex kredibbli għaliex kien parti minn gvern korrott u għaliex kien parti wkoll minn sistema illi meta kien hemm il-problemi kollha li kulħadd jaf bihom fosthom l-iskandlu l-kbir taż-żejt għalaq ħalqu u ma għamel xejn. Lilin minn dan kollu l-Prim Ministru qal li jifhem li l-poplu jippretendi aħjar minn dan il-Gvern u hemm tenna r-responsabbilta tiegħu li l-Gvern ma jkunx naiv fl-affarijiet li jagħmel, ikompli wassal ir-riżultati u li dejjem jolli l-istandards tiegħu.